Il-ġimgħa 6 ta' Jannar jintlaħaq il-qofol tal-kriżi politika fil-Gvern. Illum hija l-ġurnata fejn Malta ġiet dikjarata oligarkija u mhux aktar demokrazija. Lorenz Gonzi kellu jirriżenja meta m'għaddix ir-referendum tad-divorzju, ebda Prim Ministru fid-dinja f'demokrazija m'għandu dritt jivvota kontra reda tal-poplu. Tajjeb u dik hija dikjarazzjoni ta' arroganza enormi, il-Prim Ministru għandu jirriżenja, kellu jirriżenja dakinhar. U llum fil-waqt li ddikjara stat oligarkija naħseb li d-demokrazija f'Malta spiċċat u għandu jirriżenja. Franco De Bono għall il-Prim Ministru qed jinżamm ostaġġ minn klikka ta' nies infissra bħala xibka ta' ħażen. M'hemmx dubju li jiena m'għandix ebda fiduċja f'Lorenz Gonzi bħala Prim Ministru u għandu jsejjaħ elezzjoni f'Marzu mal-Kunsilli Lokali. Informajtu dan fil-ġranet li għaddew, hemm xi ħaġa ħażina ħafna f'dan il-gvern, hemm nies li manipulaw numara l-kwinti, hemm nies li qed jorkestraw xibka ta' ħażen, jiġifieri evil, tajjeb u naħseb li Lorenz Gonzi għandu ħessu kolli tedej u jmur għal elezzjonijiet. L-għada il-kap tal-Oppożizzjoni kiteb ittra lill-Speaker jitolbu biex ilaqqa b'urġenza l-Parlament u jkun determinat jekk il-Gvern għandux l-appoġġ tal-maġġoranza. Biex iwieġeb għal kritika li din il-pożizzjoni ħada għaliex ma sarx Ministru fir-reshuffle, Franco De Bono żvela kif 4 xhur ilu kien diġà offra riżenja tiegħu mill-Partit Nazzjonalista, imma din ġiet irrifjutata. Isma' jien m'iniex naċċetta karigi, jien ma kontx naċċetta karigi mela jien kont naċċetta li naċċetta kariga biex imbagħad jiġu qogħdu jgħiduli għax għalhekk kellim. Qatt ma kont naċċetta kariga. Il-Prim Ministru Lorenz Gonzi wieġeb li mhux ser iressaq vot ta' fiduċja fil-Parlament għax din hija kwistjoni interna tal-Partit Nazzjonalista. Intant, bdiet kampanja ta' attakki anke personali kontra Franco De Bono. Fost il-kummenti fuq Facebook kien hemm li De Bono għandu xi tanġo fih, li huwa buffu, li huwa pulċinell u li tilef rasu. Jien l-interess tiegħi mhuwiex li nżomm il-Franco De Bono jew il-xi deputat ieħor, jew il-xi ministru ieħor, jew il-xi segretarju parlamentari kuntent, kalm, isu t-tifel tal-iskola. Minnaħa l-oħra, il-kap tal-Oppożizzjoni baqa' jisħaq fuq il-bżonn ta' stabilità. Għandek bżonn l-istabilità, għandek bżonn iċ-ċertezza, għandek bżonn tkun taf li min huwa responsabbli politikament fil-pajjiż moħħu fit-tmexxija tal-pajjiż, mhux moħħu f'affarijiet interni. Il-ħadd 8 ta' Jannar, Lorenz Gonzi ddeċiedi li jagħmel laqgħa politika fid-distrett ta' Franco De Bono. Franco De Bono iżda baqa' jsostni li l-kwistjoni mhijiex ta' partit u li l-Prim Ministru għandu jmur għand il-President. U allura huwa min jew lid-dinja li għandek deputat qed jagħmel dawn id-dikjarazzjonijiet. Ma tistax inti toqgħod tmur kullum kien barra fejn għandek tmur. 10 ta' Jannar, il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista jikkundanna lil Franco De Bono, jitlob għar-riżenja tiegħu mill-Parlament u jakkużah bit-tradiment. Spikkat il-pressjoni fuq Franco De Bono biex imur lura mid-dikjarazzjoni ta' sfiduċja tiegħu Lorenz Gonzi. Għajda, jien Franco De Bono ħanwaqqal Mhix diġatta. Għajda. Mhix diġatt. Għajda, jien Franco De Bono ħanwaqqal gvern. Ejja l-pappagal tiegħek. Il-Leader of the House, Carl Mifsud Bonnici, jgħid li Lorenz Gonzi ser ikun imsiefer meta l-Parlament jiltaqa' l-ewwel darba mindu ħarġet fil-beraħ il-kriżi ta' instabilità fil-Gvern. 13 ta' Jannar, il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat waqt il-programm TVAM ħabbar li ser irressaq fil-Parlament vot ta' sfiduċja fit-tmexxija ta' Lorenz Gonzi. Ħanagħmlu jien il-vot ta' sfiduċja issa. M'hemmx aktar lob. Il-lob tal-politika tal-passat jien qatt m'għamel bija, tafni ġew. U anke Pier jafni. Tikkonfermali jiena sal-lum qatt ma smajtek li fissa tkun daqshekk kategoriku tajt se nagħmlu jien il-vot ta' sfiduċja. Iva bla dubju, u d-deċiżjoni finali ħatta hekk kif smajt bid-deċiżjoni irresponsabbli tal-Prim Ministru illi f'din il-kriżi jiddeċidi li jsifer. Il-Prim Ministru Lorenz Gonzi ħabbar li ħassar is-safar tiegħu. Waqt laqgħa politika f'Ħal Balzan, Lorenz Gonzi ddeskriva lil Franco De Bono u lil kriżi ta' instabilità fil-gvern tiegħu bħala skalda żgħira.
Pruvaw nieħdu ħsieb l-iskalda iż-żajra li daħlitilna f'subajna żgħir. Wara li n-naħa tal-gvern ippruvat ittawwal kemm jista' jkun dwar meta għandha ssir id-diskussjoni tal-vot ta' sfiduċja, fit-18 ta' Jannar il-gvern għamel U-turn u ħabbar li ser issir bejn it-tnejn u l-ħamis li ġej. Bil-vot jittieħed il-ħamis stess f'nofsinhar.